Grupp ta' carers fi djar residenzjali ħasbu biex iħitu numru ta' kostumi tal-karnival għat-tfal li jinsabu taħt il-kustodja tagħhom f'kura alternattiva. Dan f'turija ta' mħabba ma taqta' xejn lejn dawn it-tfal biex huma wkoll ikunu jistgħu jgawdu dawn il-festi li tant ikunu ħerqan għalihom. Rita Camilleri, waħda mill-carers, spjegat li l-bniet xtaqgħu jilbsu ta' prinċipessi. Qalet ukoll li minn barra li l-biesi fid-djar inbnew karrijiet żgħar sabiex ikomplu jdaħħlu l-tfal fl-ispirtu tar-renju tal-bluwa. Tagħna minnihom fuq Team Venezjan u ta' tfal fuq Princesses, għax taqgħu li jkollhom it-tema ta' Princesses. Kif kienet ir-reazzjoni tagħhom? Ferħanin ħafna, u xillibsu l-ħwejjeġ kienu ferħanin li kienu Princesses. Enġi Farrugia Ellu li tmexxi waħda mid-djar residenzjali stqarret li ta' kuljum it-tfal ikunu ndokrati sabiex jgħixu ħajja indipendenti. Any hobby li daw it-tfal għandhom jew daw it-tfal li jixtiequ, aħna din hemmhekk biex literalment ngħinuhom biex fl-aħħar mill-aħħar adaptata ikunu jistgħu jgħixu ħajja indipendenti u ħajja wkoll bħal kull tifel u tifla oħra li tgħix fis-soċjetà u fil-komunità normali. Il-kap tad-direttorat tat-tfal Remenda Grek spjegat li d-direttorat ħafideh is-servizzi kollha li jagħtu għajnuna lit-tfal bl-iskopu li jkun replikat kemm jista' jkun l-ambjent ta' familja. Id-direttorat tfal imexxi wkoll 6 djar residenzjali huma djar żgħar illi qegħdin fil-komunità bl-iskop tagħhom huwa li joffri mhux bis-saqaf fuq ras tfal illi ma jistgħux jgħixu mal-familja tagħhom imma wkoll pjan u kura holistika skont il-ħtiġijiet ta' kull tifel u kull tifla. Fis-6 djar residenzjali mmexxija mid-direttorat tat-tfal hemm madwar 30 tifel u tifla. Dan fil-waqt li b'kollox hawn 500 tifel u tifla li jgħixu f'kura alternattiva, uħud li huma foster u oħrajn li jgħixu fid-djar residenzjali operati minn diversi entitajiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.